nemnu fik. Għanna gburin ħafna illi għanna lilek bħala l-kaptana. U jalla, Prim Ministru, pajjiżna jkollu aktar kapijiet bħalek. Inqas minn 3 ġimgħat il-bogħod mill-elezzjoni interna fiħdan il-Partit Nazzjonalista, it-ton ta' eloġġju lejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien wieħed dominanti tul il-laqgħa politika tal-ħadd filgħodu. Il-Ministru Giovanna De Bono tistaqsi kif jista' jkun li Lorenz Gonzi ma jerġax ikun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Allura, Prim Ministru, kif jista' ma jkollniex fiduċja fik? Kif nistgħu aħna ma nerġgħux neleġġuk bħala l-kaptana? Minkejja l-problema ta' nuqqas opportunitajiet ta' xogħol f'Għawdex, Giovanna De Bono tisħaq li Lorenz Gonzi għamel ħafna investiment f'Għawdex. Għażla illi se tmur favur dak il-partit illi ħaseb f'Għawdex. Għażla illi ħatmur favur dak il-partit illi ma xaħħaħx m'Għawdex. Għażla favur dak il-partit illi għandna kap, illi għandna Prim Ministru, illi kważi huwa letteralment Awċi bħalna. Għalhekk tajt Giovanna De Bono il-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' dejjem fil-gvern. Għalhekk aħna rridu illi l-Partit Nazzjonalista jkun dejjem il-partit fil-gvern. Għal Giovanna De Bono dawk li għandhom simpatiji laburisti lanqas jafu x'inhi Interactive Whiteboard. Naħseb il-laburisti qas kienu jafu xi tfisser Interactive Whiteboard. Min-naħa tiegħu il-Ministru Chris Sajt iddeskriva l-elezzjoni tas-Sibt 25 ta' Frar bħala okkażjoni biex terġa' tikkonferma lil Lorenz Gonzi bħala kap nazzjonalista. U se jkun qed joqgħod at-test tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit biex tikkonfermah bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Minkejja li tilef il-maġġoranza fil-Parlament, skont id-deputat liħor nazzjonalista minn Għawdex Fredrika Zoppardi, gvern immexxi minn Lorenz Gonzi tista' tafda. Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi bla dubju u garanzija ta' gvern ta' ideat, ta' viżjoni u li tista' tafdah. Għal Fredrika Zoppardi, Lorenz Gonzi mu ser jsib l-ebda problema biex jerġa' jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. 8 snin ilu jien wiċċi minn quddiem ngħid li taħt l-appoġġ tiegħi skeħ lil Dr. Lorenz Gonzi fl-għażla ta' kap tal-partit. Dan għamiltu għax kont konvint li hu kien jimmerita din il-pożizzjoni. Illum ma għandi l-ebda diffikultà li nerġa' nagħmel l-istess.